Mustafa El-Madun, Bulgaru ta' 28 sena, inżamm arrestat wara tressa l-qorti akkużat b'importazzjoni ta' droga li ma kienx għall-użu personali tiegħu. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li l-arrest seħħ il-ħadd fil-għaxija. Allegatament l-akkużat inqabad bi 38 kilo droga suspettata li hija kokaina, eroina u kannabis. Fi stqarrija tal-pulizija intqal li din id-droga hija stmata li tiswa mal-1,5 miljun euro. Ġie spjegat li l-iskwadra l-pulizija kellha informazzjoni dwar van li kien għadu kif telaq minn Sqallija u li kien fi triqtu lejn Malta allegatament iġorr id-droga. Mal-wasla tiegħu f'Malta t-taqsima tal-klib tal-pulizija eżaminat il-van u l-klib indikaw li kien hemm xi ħaġa suspettuża. Fil-garax tal-pulizija fil-Furjana, il-pulizija bdiet bit-tfittxija tagħha fil-van u wara li instabu komportamenti folozz u żarma il-ħadid instabet id-droga imqasma f'numru ta' boros. Hawnhekk instabu mal-5 kilogrammi kokaina, 4 kilogrammi eroina u 29 kilogramma kannabis. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest tal-akkużat. L-akkużat wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih. Apparti l-inżamm arrestat, il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Dorin Clark ordnat ukoll l-ifriżar tal-assi tal-Bulgaru.